Pajjiżna kompla iħoss l-impatt tal-fatt li l-Gvern tal-Labor poġġa l-Gżejjer Maltin fuq il-lista l-griża tal-Financial Action Task Force wara li għat-tieni sena konsekuttiva Malta mhix tkun attrajenti biex tiġbed investiment dirett barrani. Dan ħareġ minn stħarriġ li jsir kull sena mid-ditta ta' awdituri EY u li wera illi 46% ma jarawx li l-pajjiżna attrajenti għall-investiment fil-waqt li 37% jaraw lil Malta bħala destinazzjoni illi fiha jistgħu jinvestu, tnaqqis ta' 25% mis-sena preċedenti. F'dan l-Attractiveness Survey tal-EY bosta investituri saħħu illi ir-reputazzjoni ta' pajjiżna kif ukoll il-governanza hija waħda ta' tħassib u insistew li għall-Gvern tal-Labor għandha tkun priorità sabiex joħroġ il-pajjiż mill-Grey List illi daħalna fiha hu stess. L-istħarriġ wara wkoll illi żieda fil-monitoraġġ kawża ta' dan kollu m'għadix tpoġġi lil Malta fil-lista ta' pajjiżi attrajenti biżżejjed għall-investiment barrani u ma saħħu illi l-impatt tal-Grey Listing ċertament jaffettwa r-reputazzjoni tal-pajjiż kif ukoll deċiżjonijiet rigward investimenti futuri bżieda għal 15% ta' kumpaniji illi jisqu illi mhux qed jimmaġinaw illi jkomplu jinvestu f'pajjiżna minn hawn 10 snin oħra u tnaqqis ta' dawk illi saħħu viċi versa. Għat-tieni sena konsekuttiva l-investitur barrani spjega li trasparenza politika u legali hija l-inqas ħaġa illi trattom lejn pajjiżna. 64% jispjegaw li hemm ħafna xogħol xi jsir f'dan ir-rigward. Ġie spjegat li sabiex il-gvern jibqa' kompetittiv mal-bqija tad-dinja hemm bżonn rebranding tal-pajjiż u aktar xogħol sabiex tissaħħaħ ir-reputazzjoni tal-Gżejjer Maltin. Dan fil-waqt il-31% biss tal-investituri qed jirnexxielhom isibu impjegati bħiliet speċjalizzati għal ħtiġijiet tagħhom. Ronald Attart, Country Managing Partner tal-EY f'Malta, spjega li għall-ewwel darba minn kemm ilu jiġi mfassal dan l-istħarriġ parti sinifikanti mill-investituri barranin li kienu intervistati mhux qed jaraw lil Malta bħala l-pajjiż ideali biex jinvestu fih. Unsesta li dan ir-riżultat ċertament ma jinżilx tajjeb kif aħna mdorrijin għal riżultati aħjar. Fil-waqt li spjega li dan ir-riżultat jaf mhux biss tort tal-Grey Listing iżda żgur illi ħalla impatt u tkun stupidaġni jekk nibqgħu nitfnu rasna fir-ramel u ma neħdux azzjoni b'mod immedjat. Wasaħaq li hemm bżonn li d-deċiżjonijiet tal-pajjiżna ma jkunux short-sighted iżda deċiżjonijiet li jħarsu għal ġejjieni biex nassiguraw ekonomija b'saħħitha għal ulidna.